Il-fatt li l-Kummissjoni Ewropea irrevedit il-fuq it-tbassir tagħha dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna juri stabilità fl-ekonomija Maltija. Dan intqal mill-ekonomista Clint Flores f'intervista ma' News b'reazzjoni għat-tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea għar-rebbija li ġie ppubblikat it-tnejn. Fi ħareġ li pajjiżna jkollu it-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla. Tat stabilta biex imbagħad waslet għal tkabbir ekonomiku u jidher b'mod pożittiv li l-Kummissjoni Ewropea rrevediet anke r-reviżjoni ta' tkabbir ekonomiku ta' Malta wieħed għal aktar milli dak li kien previst is-sena l-oħra. Għaliex kellna issa u ħajkonna t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku anke fl-Unjoni Ewropea u mhux biss dis-sena u anke s-sena d-dieħla. Clint Flores qal li l-inflazzjoni anke f'Malta se tibqa' għolja bħalma huwa l-każ fil-maġġoranza l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Iżda mistennija tonqos bin-nofs sas-sena d-dieħla. L-inflazzjoni mistennija tinżel fl-istess livell ta' qabel il-gwerra fl-Ukrajna. Innota kif dan it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea jgħid ukoll li d-dejn nazzjonali mistenni jibqa' taħt is-60% waqt li tkellem ukoll dwar id-deficit. Id-deficit għalkemm huwa wieħed xorta waħda ftit għoli għax ovvjament il-gvern qed jissussidja dak kollu illi hemm bħalissa fuq l-enerġija fuq il-fuel. Jidher illi xorta waħda is-sena d-dieħla ġifieri fis-sena 2024 id-deficit ta' Malta se jkun inqas minn dak tal-Belġium pereżempju. U għannota li d-deficit tal-Belġju se jkun akbar minn dak ta' Malta minkejja li l-Gvern Belġjan mhux jgħin lin-nies fil-kriż tal-enerġija bl-istess mod kif qed jagħmel il-Gvern Malti. Dan meta il-Gvern Malti investa biljun euro is-sena l-oħra u din is-sena sabiex iżomm fost l-oħrajn il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli. Dak kollu li tal-Gvern Malti bis-sussidji u bl-għajnuna kollha bil-pandemija li ta' jidher illi ħajkun f'deficit inqas minn dak illi għandu pereżempju il-Belġium li anke qed iħossu wkoll ċertu tensjonijiet soċjali. Clint Flores qal li l-Gvern se jkompli għaddej għax għandu pjan ekonomiku li hu rikonoxxut mill-Kummissjoni Ewropea. Pajjiżna jkollu it-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla. Dan fil-waqt ir-rata ta' impjiegi se jibqgħu b'saħħithom waqt li r-rata tal-qatt se tibqa' fost l-aktar baxxi fl-istorja ta' pajjiżna.